Fl-Albanija l-ħidma ta' salvataġġ issa qed toqrob lejn it-tmiem tagħha wara terremot li tlieta laqat dan il-pajjiż u ħalla 49 ikkonfermati mejta. Il-kriżi issa tinsab f'idejn il-bosta awtoritajiet li qed jaħdmu fi sforz biex jgħinu lil vittmi milquta mit-terremot li ħafna minnhom spiċċaw bla residenza u tilfu kollox. Huma eluf li spiċċaw bla djar, bla ħwejjeġ, bla ikel u mingħajr in-neċessitajiet kollha li wieħed għandu bżonn biex jgħix. Net News kellem għal Monsignur George Frendo li jinsab fl-Albanija u esperjenza it-terremot. Emozzjonat u jirrakkonta l-mument li laqat it-terremot fil-ħemda tal-lejl meta kulħadd kien rieqed. Jiena bħal kulħadd naħseb dak il-ħin darba nesbarda filgħodu kont fis-sodda. ħassejt bil-ċaqliq kbir fi dak il-biża' 30 sekondi li dan it-terremot kienu qishom eternità. L-awtoritajiet diġà taw lill-vittmi xi ħwejjeġ u kutri, iżda Monsignur Frendo spjega kif it-triqija waħda għattela minħabba l-fatt li qed joqrob l-istaġun tax-xitwa li tfisser li ser tiżdied il-kesħa sostanzjalment. Numru kbir ta' nies issa jinsabu f'inċertezza assoluta e kif bħalissa qed jorqdu barra. Ħafna oħrajn li marru joqogħdu ma' raba tagħhom fin-nord tal-pajjiż li ma ġiex milqut mit-terremot, imma mbagħad hemm ħafna oħrajn li qegħdin jgħixu barra. Monsignur Frendo spjega li n-nies kienu ġenerużi ħafna, iżda l-isfidi huma kbar ħafna u hemm bżonn ta' aktar għajnuna. Appella lil Maltin biex jgħinu wkoll billi joffru l-għajnuna tagħhom lil Caritas Malta il-imbagħad tgħaddi l-oġġetti jew prodotti lil Caritas tal-Albanija. Jekk ikun hemm min jixtieq li jagħti xi għajnuna, naħseb li l-aħjar hija permezz ta' Caritas Malta. Jgħidilhom espressament li huma terremotati tal-Albanija u mbagħad Caritas Malta tgħaddihom lil Caritas Albanija. Sadattant il-ġurnata tal-ġimgħa kienet waħda mimlija dieqa e kif saru l-funerali fejn ingħataw l-aħħar tislima id-49 vittma.